Inawgurata dar Papa Franġisku f'Birkirkara, dar li hija l-ewwel waħda tax-xorta tagħha f'pajjiżna. Dan ix-shelter temporanju mhux residenzjali ser ikun miftuħ 24 siegħa kuljum 7 ijiem fil-ġimgħa u se joffri saqaf għal dawk il-persuni li m'għandhomx. Ix-shelter infetaħ b'kollaborazzjoni bejn Caritas Malta u l-investiment tal-privat permezz ta' The Alfred Mizzi Foundation. F'dan ix-shelter se jkun hemm social worker ta' kull filgħodu biex tara xi jkunu l-bżonnijiet tal-persuni li jkunu daħlu fid-dar il-lejl ta' qabel biex imbagħad dawn ikunu riferuti għas-servizzi li jkunu jeħtieġu. Barra minn hekk f'dan ix-shelter se tingħata għajnuna biex jinstab xogħol permezz tal-job coaches. Dettalji dwar dan fissirhom Ian Gallia li huwa wieħed mill-kapijiet li se jmexxi din id-dar. Aħna ma nixtiequx li jkollna dupjaġġ ta' servizzi, fimt? Residential shelters diġà hawnhekk. L-ewwel ma jsir ġifieri nikkontattjaw daw residential shelters jekk ikunu mimlijin nadattaw skont il-bżonnijiet tal-klijent li fl-aħħar mill-aħħar huwa l-għana ħari tagħna. Din id-dar ħad tkun qed tilqa' fiha massimu ta' 20 persuna bil-ħsieb hu li fil-bidu tas-sena d-dieħla jinfetaħ it-tieni shelter u bekk aktar persuni jingħataw dan is-servizz. Il-Gvern ser iħallas il-pagi tal-istaff kollu meħtieġ u b'kollox se jkun hemm 10 care workers full-time. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia għalli wara dan il-proċess il-Gvern se jniedi servizz ta' appartamenti sussidjati li dawn l-istess klijenti jistgħu jagħmlu użu minnhom sakemm jerġgħu jiġu reintegrati lura lejn is-soċjetà. Huwa fisser kif wara li f'Settembru tas-sena li għaddiet twaqfet Fondazzjoni Dar Elena kienet għadha teżisti l-problema ta' matul il-lejl. Għalli ħafna nies kienu jispiċċaw iqattaw il-lejl ġo għassa tal-pulizija, post li fisser bħala mhux idonju fejn nies bi problemi soċjali għandhom jinżammu matul il-lejl. Kien għalhekk li l-Gvern flimkien mal-Caritas u l-privat biddel din l-isfida f'opportunità.